It-tnejn filgħodu il-Partit Nazzjonalista ppreżenta lill-Kummissjoni Elettorali l-accounts tiegħu sas-sena 2024 bekk il-Partit Nazzjonalista huwa kompletament in regola mal-finanzjament tal-partiti. Dan hekk kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, kien wieħed li fl-ewwel mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista dan kien se jitwettaq. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Charles Bonello, f'kummenti li tal-Net News saħaq li wara ġimgħat ta' ħidma il-Partit Nazzjonalista wettaq propju dan għaliex il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, dak li wieħed iwettqu. Tul il-kampanja elettorali tiegħu għall-kariga ta' kap tal-partit għamel numru ta' wediet sabiex jitwettqu fl-ewwel mitjum, fl-ewwel mid-ġurnata tiegħu bħala kap tal-partit, dak li sar dalgħodu huwa parti minn dawk il-wediet u allura dak ifisser illi il-kap tal-partit fl-ewwel mitjum se jkun wettaq il-wediet kollha illi għamel tul il-kampanja elettorali tiegħu. Bonello saħaq li dak kollu li wiet Elix Borg se jkun qiegħed jitwettaq. Dan grazzi għal ħidma sfiqa tal-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista. Bekk issa il-Partit Nazzjonalista għandu kollox in regola brabta mal-finanzjament tal-partiti. Issa jfisser li l-Partit Nazzjonalista qiegħed in regola ma' dak li titlob il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, ovvjament sas-sena 2024 għaliex issa s-sena kurrenti mbagħad tiġi ppreżentata iktar il qudiem. Jakkumpanjaw lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Charles Bonello, kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, Sabina Giusca Burdin, u t-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista, Veronika Perisci Kalascione.